lil Sidna Ġesu Kristu nistgħu nikkonsidrawh bħala kollox f'kollox għalina. Huwa t-tema tal-Iskrittura kollha, Mosè, il-profeti, il-kitbiet, it-Testament il-ġdid kollha jagħtu xhieda tiegħu. U Alla jridna li bħalma hu jitaxxa bibnu, hekk ukoll aħna nsibu l-għaxqa u s-serħan ta' ruħna fih. Huwa kollox f'kollox għalina. Kristu u kollox. U nistgħu nikkonsidrawh minn diversi aspetti il-benefiċċji li għalalna b'xejn huma ta' bilħaq interminabbli. Alla berikna b'kull barka spiritwali fl-imkien ta' smewiet minħabba ibnu, mill-qewwejn f'ibnu l-maħbub. Ġesu huwa il-profeta tagħna mibgħut minn Alla, huwa s-sultan tagħna, huwa l-qasis il-kbir tagħna. Huwa il-profeta tagħna il għaliex hu tagħna il-kliem tal-ħajja. U allura bekk eret l-injoranza spiritwali tagħna. Aħna konna fis-superstizzjoni fl-idolatrija, Kristu sejħilna sabiex narfu u nistqarru l-verità bħalma għamel Pietru. Meta qallu mula jgħid minn immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja dejjem. U aħna nemmnu żguri li int il-qaddis tagħna. Ġesu huwa il-profeta huwa wkoll is-sultan Alla tawulna biex isaltan fuqna fis-sens illi jaħkem fuqna bl-awtorità tiegħu imma wkoll biex jiddefendina bħala sultan mill-edewwa spiritwali tagħna. Il-demonji, ix-xitan, il-tġrib illi jridu nħabtu wiċċna miegħu, Ġesu huwa sultan potenti illi ta' bilħaq jikkonkwista, ta' bilħaq jirbaħ. U aħna allura l-Bibja tgħid li aħna aktar minn rebbieħa permezz tiegħu. Ġesu huwa wkoll il-qassis il-kbir tagħna. U dan huwa s-suġġett hawnhekk irridu nikkonċentraw dalgħodu filli nikkonsidraw lil Ġesu bħala l-uniku qassis tagħna. Tajjeb fil-Knisja ta' Kristu, il-Knisja tikkonsisti minn dixxipli, minn nies li konvertew, ċoe daru lejn Kristu u għarfuh stqarrewh bħala s-salvatur tagħhom, tajjeb Alla jiddikjarana l-koll kemm aħna qassisin, tajjeb, però Ġesu huwa il-qassis il-kbir tagħna. U l-Iskrittura, speċjalment l-ittra lil-Lut, kontinwament issejjaħ lil Ġesu l-qassis il-kbir tagħna. Tajjeb, imkien aktar. Però fl-ittra lil-Lut għandna il-Ġesu preżentat bħala l-qassis il-kbir. Tajjeb fil-Vanġeli huwa preżentat bħala dak li wetta il-xogħol saċerdotali tiegħu filli offra lilu nnifsu bħala sakrifiċċju għal maħfra nubietna, l-ittra lil-Lut imbagħad tispjega tfissrilna aktar dawn ir-rikkezzi illi għalalna Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk f'kapitlu 3 vers 1 jgħidilna għalhekk hu qaddisa intom li għandkom sem fis-sejħa tas-sema. Aħsbu fuq l-apostlu u l-qassis il-kbir tal-istqarrija tal-fidi tagħna Kristu Ġesu. L-Iskrittura mhux biss tistedinna ma tikkmandana biex aħna nikkonsidraw sewwa, naħsbu sewwa fuq Sidna Ġesu. Ma ħallux ħsibijietna jittajru jew ikunu sedotti minn attrazzjonijiet oħra, tajjeb il-għaxqa ta' ruħna għandha tkun fuq Ġesu Kristu li huwa l-apostlu li tfisser il-mibgħut, tajjeb huwa l-mibgħut ta' Alla li mis-sema niżel mis-smewwiet fuq din l-art għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk isseħlu l-apostlu ma l-qassis il-kbir ukoll tal-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiġifieri aħna meta nistqarru, meta nitkellmu dwar x'nemmnu, dan għandu jkun suġġett prinċipali. Il-Ġesu rridu narfuh u nxandruh bħala il-qassis il-kbir tal-istqarrija tal-fidi tagħna. Aktar tard fl-istess ittra jgħidilna illi issa mela naraw li għandna qassis il-kbir hekk għoli li daħal fis-smewwiet Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħ l-istqarrija tal-fidi tagħna. Mela qed jgħidilna hawnhekk illi Ġesu illi ġie fl-umiljazzjoni, tajjeb, ħalla li nnifsu jkun arrestat għadda minn ġuri ta' parsi, tajjeb, ħabbew bis-salib
wara l-flagellawh u besqulu u insultawh u ħaduh fuq il-Kalvarju u hemmhekk samruh mas-salib. Imma dak issa qed jgħidilna li dan l-istess qassis huwa qassis hekk għoli li daħal fis-smawiet. Il-missjoni tiegħu mhux biss temma, imissa qed jippreżenta x-xogħol tiegħu quddiem Alla għalina l-bnedmin. U allura ħanżommu sħiħ l-istqarrija tal-fidi tagħna. Għaliex? Għax issa nafu fiċ-ċert, nafu bil-provi li Ġesu ma falliex fil-missjoni tiegħu. Anzi, wettaqa b'suċċess u issa huwa fuq il-leminija tal-Alla tajjeb li qiegħed ukoll jinterċiedi għalina. Aħna l-awtura bekk ifakkarna li m'għandniex qassis il-kbir li ma jħossx għad-djufijiet tagħna, imma li kien imġarrab f'kollox bħalna iżda bla dnub. Di tajb li nitennew fiha. Ġesu jissimpatizza magħna. Nejn ġiddi l-idea, speċjalment imbagħad saret prevalenti fil-Medjuevu u għada komuni sal-lum illi ma tistax tirrikorri direttament għan Ġesu. Ġesu huwa bħal dak il-sultan imqit, sever, hemm bżonn allura tmur permezz ta' ħadd ieħor, speċjalment permezz ta' ommu. Dawn l-idejat huma idejat mhux biss huma tajfa, imma jikkalpestaw l-unur u l-ġieħ ta' Sidna Ġesu Kristu. Hawnhekk b'mod dikjarat qed jgħidilna li Ġesu iħoss għad-djufijiet tagħna. Huwa simpatetiku, u rina kemm hu simpatetiku fil-fatt li għamel mirakli kontra mirakli ta' fejqan, il-min kien trux fejqu il-min kien għami, il-min kien lebrus, il-min kien matub. Saħansitra wkoll qajjem nies mill-mewt. Meta ra dik l-armla li l-ġufnot tagħha kien għadu kif miet. Ġesu qajjmula mill-mewt. Għaliex għax Luqa jgħidilna li ħass għalija. Għandna qassis il-kbir simpatetiku illi jaf jader, illi huwa kumpassjonali, illi jaf li aħna trapp u rmiet. U appuntu għalhekk ġie fuq l-inizjattiva tiegħu bil-kmand tal-missier ġie fostna u hekk bħala qassis il-kbir. Qassis, meta nitkellmu dwar qassis huwa xi ħadd illi jirrappreżenta lin-nies quddiem Alla. Okay? Jekk nieħdu din l-idea sempliċi, però nkunu korretti hawnhekk. Qassis xogħlu huwa illi jirrappreżenta lin-nies ħalli dawk in-nies ikunu kapaċi, ikunu kwalifikati biex jidhru quddiem Alla u ma jkunux ikkastigati. Dak huwa x-xogħol ta' qassis. Tajjeb, u allura huwa bħal kieku medjatur illi iressa n-nies lejn Alla. Bħalma l-profeta tajjeb jitkellem f'isem Alla lill-poplu. Ġesu huwa l-qassis il-kbir tagħna u biss huwa kwalifikat, u dik il-biss hija importanti, u biss huwa kwalifikat biex jagħmel tpattija adekwata minħabba dnubietna. Id-dnubiet tagħna kienu xkiel, kienu tfixkil, intop illi bihom aħna ma stajniex nidhru quddiem Alla, maħbuġa, korrotti, ħatja. Ġesu bis-sakrifiċċju tiegħu fuq il-Kalvarju għamel tpattija adekwata u hekk issodisfa l-ġustizzja tal-Alla. Alla għax hu Alla bil-fors irid ikun ġust. U irid ikun ġust ma' kulħadd. Kif kien ġust magħna billi kastiga lil ras rappreżentattiv jew aħjar lil qassis il-kbir tagħna minn flokna. Huwa ġust iva Ġesu volontarjament ried illi jieħu l-kastig minn flokna. Fil-waqt li Iżajja 53 jgħid illi oġob lil mulej illi jisħu tajjeb u jerfa' l-ħtijiet tagħna, Ġesu jgħidha ċaru tont. Illi jgħid jien għar-rajt tajjeb, ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naġ. Ħadd ma jħodili jien nagħtiha minn nifsi. Għandi l-awtorità nagħtiha u għandu wkoll l-awtorità li nerġa' noħodha. Dan il-kmandament rċifejt minn missieri. U allura naraw il-bil perfett, il-bil bejn il-persuni tat-Trinità.
Alla l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu li qegħdin jaħdmu propjament għall-salvazzjoni tagħna. Is-salvazzjoni tagħna li seħħet fuq l-għolja tal-Kalvarju. Ma konniex hemm, ma rajniex, għandna però ir-rapporti, id-dokumenti tajjeb illi nistgħu inserħu rasna illi huma awtentiċi. Mhux rapport wieħed Mattew, mhux tnejn Mattew u Mark, imma anke Luqa u anke Ġwanni jiddeskrivulna bid-dettall x'ġara dakinhar. Meta Alla wettaq is-salvazzjoni tagħna. B'min? Bibnu stess. Ġesu. Ġesu allura bħala l-qasis il-kbir jessegwixxi din il-kariga saċerdotali. Ma setax iressaqna lejn Alla mingħajr ma jkun hemm tpattija. Mingħajr ma jkun hemm illi xi ħadd ikun ikkastigat minħabba d-dnubiet. Għaliex għax id-dnub, il-ħlas tad-dnub, il-paga tad-dnub hija l-mewt. Tajjeb? Issa, l-istess skrittura tgħid illi mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra tad-dnubiet. U għalhekk Kristu offra lilu nnifsu. L-istess itra lil Lut tgħidilna illi bis-sakrifiċċju tiegħu mingħajr teba, sakrifiċċju perfett lil Alla Kristu nadda fil-kuxjenza tagħna. Qabel konna ħatjin u bir-raġun, issa jgħidilna jekk qabel kienu jsiru dak il-ħafna sakrifiċċji tal-bejja. Kemm aktar jgħidilna id-demm ta' Kristu li permezz tal-Ispiritu Etern offra li nnifsu blajb lill-Alla. Inaddaf il-kuxjenza tagħkom minn emejja l-mejta sabiex taqdu l-Alla il-ħaj. Bella bis-sakrifiċċju tiegħu Kristu jagħtina l-kompetenza, jagħtina l-kwalifika meħtieġa sabiex nidhru quddiem Alla safja u Alla nkun nistgħu naqduh kif jixraq. Vers 120 ikompli jgħid li Kristu kien offru darba biex jerfa' id-dnubiet ta' ħafna meta tgħid jerfa' ġifieri daħal responsabbli għalihom. Mhux hu li jagħmel id-dnub. Imma l-konsegwenza tad-dnub waqgħet fuq. Dak is-sens Ġesu kien offru darba biex jerfa' id-dnubiet ta' ħafna u jidher għat-tieni darba mhux biex ineħħi id-dnub. Għaliex għax id-dnub tal-maħturin talla huwa mneħħi. Diġà. Mhux biex ineħħi id-dnub imma għas-salvazzjoni ta' dawk li jistennawha. Mela ewwel ħaġa Kristu offra sakrifiċċju biex ineħħi d-dnubietna. It-tieni, Kristu bis-sakrifiċċju tiegħu wetta rikonċiljazzjoni. Meta tgħid rikonċiljazzjoni ġifieri hemm żewġ partijiet, Alla u l-bniedem. Miġġildin flimkien. Tajjeb, Alla huwa m'għaddab kontra l-bniedem minħabba l-bniedem ma bdieħx, u l-bniedem huwa miksur mal-Alla għax ma jitxaf bih, irid jagħmel fattieħ. U allura Ġesu wetta r-rikonċiljazzjoni. Ħa iż-żewġ partijiet tajjeb u ressaqhom flimkien. U biss kien kapaċi jagħmel dan għaliex u biss huwa Alla u bniedem fl-istess ħin. U għalhekk kellu bżonn li bin Alla ikun inkarnat. U ċoja jitwielet fostna bħala tarbija u jgħix ħajja umana bħalma qegħdin ngħixu aħna. Bid-differenza unika li Ġesu għex ħajja perfetta mingħajr dnub. Allora Kristu wetta din ir-rikonċiljazzjoni. Tajjeb, ħabbeb lill-Alla mal-bnedmin, il-bnedmin ma' Alla. Rumani 5, vers 10 jgħidilna jekk meta konna edewwa, konna rikonċiljati ma' Alla bil-mewt ta' ibnu, aktar u aktar. Billi aħna rikonċiljati se nkunu salvati bil-ħajja tiegħu. U mhux hekk biss. Imma nifirħu wkoll f'Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li bih issa rġajna tħabbibna miegħu. Qabel konna edewwa Alla, avversivi għalih, issa tħabbibna miegħu. U Pawlu qed jgħidilna hawnhekk li għandna raġun nifirħu wkoll f'Alla. Alla sar il-ferħ kollu tagħna. Tiftakru meta qabel ma konvertejna l-Alla
konna ħarsu lejh bħalli kieku uf xi dwejjaq u ħajkolli nobdih ta' bil-fors forsi jikkastigani. Missa nifirħu f'Alla għax kien Alla nnifsu din l-inizjattiva tajjeb sabiex jirrikonċiljana miegħu. L-Apostol Pawlu jkompli jispjega aktar fit-tul fit-tieni ittra lill-Korintin fejn jgħid illi da kollu hu mingħand Alla. Il-fatt li aħna salvati hu mingħand Alla li ħabbibna miegħu innifsu b'Ġesu Kristu u tagħna il-Ministeru tat-taħbib. Ġifieri mhux biss irrikonċiljana, mhux biss rassaqna leh, laqana tagħna merħba fil-preżenza tiegħu, aċċettana fil-Maħbub ibnu, imma wkoll tagħna l-Ministeru tat-taħbib. Meta aħna nqasmu l-Vanġelu ta' Ġwanni, jew letteratura, jew nkellmu lin-nies dwar il-Vanġelu, nkunu qegħdin inwettqu dan il-Ministeru tat-taħbib. Nkunu qegħdin nistiednu lin-nies midinbin biex huma wkoll ikunu rikonċiljati mal-Alla. Għax dak li mara f'ebda dnub Alla għamlu biex ikun dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja ta' Alla fih. U ċe, Pawlu qed jgħidilna forsi daqsxejn diffiċli l-diskors tiegħu, qed jgħidilna li fuq il-Kalvarju seħħ skambju, partita. Tajjeb, aħna Ġesu taba bil-ħażen tagħna biex hu libbisna bil-ġustizzja jew bil-perfezzjoni tiegħu. L-iskambju biex bekk aħna issa rikonċiljati mal-Alla. Ġesu huwa wkoll bħala qassis il-kbir huwa l-propizzjazzjoni tagħna. Huwa dak illi offra sakrifiċċju, illi bih il-għadab tal-Alla huwa imneħħi minn fuqna. Tajjeb? Bibja titkellem ħafna dwar l-għadab jew il-korla jew ir-rabja tal-Alla kontra l-midinbin. U jekk id-darrasna din jeħtieġ nifhmuha. Alla huwa qaddis u ġust, u d-dnub ma jaħmlux, u d-dnub ċertament jikkastigah. U bħalma jent jekk għandek iben, dak l-iben jagħtik daqqa ta' siq fil-ment jew jgħajrek jew jinsultak, kif tħossok? Tibqa' kalm, tibqa' jew tħossok imbaqbaq għalih. Hekk ukoll Alla. Alla ma jistax jibqa' tranquill fejn hemm ribellioni kontra tiegħu. U għalhekk il-Bibbja tesprimi dan il-fatt billi kontinwament titkellem dwar Alla irrabjat mal-midinbin. Salm 7, Salm 11, kullum kien prattikament. Issa, bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu Kristu neħħa dan l-għadab. U minflok dan l-għadab Alla jilqana fih danu. Hemm it-bissima tal-Alla fuqna. Da kollu bix-xogħol ta' Kristu fuq is-salib. Ġwanni infatti jgħid illi Ġesu huwa l-propizzjazzjoni għal dnubietna u mhux għal dnubietna biss imma d-dnubiet tad-dinja kollha. U ċoja, dawk kollha li għad isalvaw se jsalvaw minħabba Kristu. U minħabba ħadd iżjed u minħabba xejn iżjed. Għalhekk jgħid u l-propizzjazzjoni għad dnubiet tad-dinja kollha, ma jfissirx li d-dinja kollha, l-umanità kollha se salva. Mhuwiex l-għan tal-Alla. Nafuha ċarissima fil-Bibbja. Però dawk kollha ħajsalvaw minħabba t-tpattija ta' Kristu fuq is-salib. Rumani 3 vers 25 jgħidilna illi Alla edu jew esibieħ lil Ġesu sabiex ikun il-propizzjazzjoni għal dnubietna permezz tal-fidi f'demmu. Ġifieri dik il-fatt li Alla iwarrab il-rabja tiegħu minn fuqek u jilqak fil-favur tiegħu minflok. Dak se tgawdiha biss jekk inti għandek il-fidi f'Ġesu. Jekk inti qed tafda fih, jekk inti qed tħares lejh bħala il-feddej tiegħek. Imbagħad ukoll il-Bibbja turina lil Ġesu il-qasas il-kbir tagħna li qed jinterċiedi għalina. Din importanti.
L-Assassin fit-Testament il-qadim Arun u d-discendenti tiegħu, tajjeb, kellhom dan bħala assassin kellhom dan il-xogħol speċifiku illi joffru sakrifiċċji kontinwi fuq l-artal tal-Alla, l fit-tabernaklu, mbagħad aktar tard fit-Tempju f'Ġerusalemm. Imma wkoll, u din nħabta ninsewha, il-assassin kellhom id-dmir illi jinterċidu għall-poplu. Speċjalment il-assassin kbir illi kien jidħol bil-biqja tad-demm fil-qaddis tal-qaddisin biex jirrappreżenta l-poplu quddiem Alla. L-interċessjoni ta' Kristu. Rumani litra l-Lut 7 vers 25 jgħidilna illi għalhekk Ġesu kapaċi wkoll isalva għal kollox il-dawk illi bih jiġu għand Alla billi hu dejjem ħaj sabiex jinterċidi għalihom. Hawnhekk għandi miktub biex jidħol għalihom. Kelma ħfef imma li tfisser Ġesu qiegħed jirrappreżentana jinterċidi għan-nom tagħna quddiem il-Missier. Interessanti kif jgħid li Ġesu kapaċi isalva għal kollox. Kapaċi waħdu isalva kompletament lil dawk li bih jersqu lejn Alla. Ma tirrikonoxxi ebda mod ieħor, ebda metodu ieħor, ebda way ieħor kif wieħed jista' jersaq lejn Alla. Il-bnedmin fil-preżunzjoni u l-ignoranza tagħhom inventaw eluf ta' modi. U din il-moda bdiet minn żmien Kajjin, vera? Kajjin li derlu li għandu iressaq mill-aħjar frott tal-art tiegħu li kien kabbar huwa stess, ma tax każ il-kman Alla li jersqu lejh b'offerta tad-demm bħalma għamel Abel. Il-gburija tal-bniedem li jidirlu li kapaċi jersaq l-Alla kif ifettillu hu u kif jara l-aħjaru ilha minn żmien Żemżem. Hawnhekk il-Bibbja bħal kullum kien tgħid illi bi Kristu Kristu kapaċi jsalva kompletament il dawk kollha illi bih jersqu lejn Alla. Bih u mhux b'ħadd ieħor. U għaliex dan il-metodu u effettiv għaliex Kristu issa huwa dejjem ħaj wara li miet fuq is-salib wara 3 ijiem reġa' rixoxta u issa huwa dejjem ħaj sabiex jinterċiedi għalina. Allura tqum il-kwistjoni naturalment Kristu meta der fostna ħatar lil xi nies biex ikunu assassin tiegħu jew miegħu. U din hija kwistjoni importanti fil-Kristjaneżmu tafu, speċjalment fil-Knisja Kattolika Rumana, għandha kasta ta' nies li ssejħilhom assassin jew saċerdoti. Tammetti li l-insara kollha huma msejħin assassin, però din hija issa klassi ta' saċerdoti ola mill-bqija. Tajjeb, għandek il-lajċi, bat għandek il-kleru, illi huma infatti issejħilhom imsieba ma' Kristu u saħansitra issejħilhom ukoll Kristu ieħor. Jridu jkunu realistiċi u narfu illi ekku u jeħtieġ illi nindirizzaw din il-kwistjoni. Mhux għax m'għandna xejn kontra bnedmin illi ħadu l-ordni sagri fil-Knisja Kattolika, anzi ħafna minnhom naħseb jiena qed jagħmlu xogħol tajjeb fil-missjoni u jaħdmu fl-edukazzjoni. Il-kwistjoni mhijiex ma' bnedmin, hija ma' x'inhu klejmijat għalihom illi qegħdin jagħmlu. U rridu nindirizzaw għad il-kwistjoni il għaliex tixħed l-ikraħ fuq Ġesu Kristu u s-suffiċenza tiegħu. Ġifieri,
Jekk hemm assissin oħrajn biex jgħinu jew jissupplementaw jew ikomplu x-xogħol ta' Kristu, allura Kristu waħdu mhuwiex kapaċi? Dik hija l-kwistjoni kollha. Raġunet ma għandna xejn. Ma rridx nkunu antiklerikali jew kif ħobbu jgħidulna antikattoliċi. Mhix il-kwistjoni għax-xejn. Il-concern tiegħi huwa li Kristu b'dak it-tip ta' tagħlim, tajjeb, il-glorja tiegħu hija mnaqsa severament. Il għaliex qegħdin jagħtuna stampa li Kristu waħdu mhuwiex kapaċi iwettaq ix-xogħol tas-salvazzjoni tagħna. Meta fil-bidu tal-ittra lill-Lut jgħidilna li Kristu għaddija tal-glorja tal-Alla, xbija perfetta tal-persuna tiegħu, u li jżomm il-weġ kollha bil-kelma tas-seta tiegħu, ġifieri mhux biss huwa l-ħallieq u s-sostenitur ta' kollox, imma jkompli jgħidilna wara li bih innifsu naddaf dnubietna qagħad bil-qiegħda fuq l-lemin tal-Majestà fl-ora ta' smawiet. Wara li bih innifsu waħdu mingħajr l-intervent, mingħajr l-għajnuna jew l-assistenza ta' ħaddieħor. Pietru jgħidha wkoll fil-ewwel ittra tiegħu kapitlu 2 vers 27 fejn hu nnifsu refa' dnubietna fuq il-għowda tas-salib biex aħna mejtina dnub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontu mfejja. Ġifieri dan huwa t-tagħlim Bibliku illi b'xorta ħażina mhuwiex rikonoxxut. Meta n-nies qegħdin imorru jew qegħdin jirrikonoxxu nies bħalhom bħala assassin u allura medjaturi illi hemm bżonnhom u mingħajrhom ma jistgħux jisalvaw dan huwa t-tagħlim Kattoliku. Naħseb il-glorja ta' Kristu hemmhekk qed tiġi mċajpra serjament. Kristu huwa l-Assiss il-kbir ħaj illi bih u lejh għandna nersqu sabiex inkunu milquha quddiem il-missier. Ġifieri, bażikament Kristu ħatar l-apostli bħala saċerdoti. L-unika prova li ġġib il-Knisja Kattolika fil-katekiżmu tagħha bażikament tirraġuna illi fl-aħħar ċena Ġesu qabel il-passjoni tiegħu, meta qalilhom ħudu u kulu danu ġismi, Ġesu f'dak il-mument għamilhom saċerdoti lill-apostli u allura mbagħad b'suċċessjoni warajhom ikomplu assessin oħrajn. Dik l-uniku argument il-Bibja ma tagħti ebda ħjiel illi fil-Knisja tagħna hemm assessin illi rridu morru għandhom biex huma mbagħad joħduna għand il-missier. Dan huwa f'kontradizzjoni diretta għal dikjarazzjoni ta' Ġesu fejn jgħid jien huwa t-triq il-verità u l-ħajja ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief bija. Ħlief bija. Bih direttament. Meta kien għal-festa f'Ġerusalem Ġesu għam bil-wiefa u għajat jekk xi ħadd għandu laħġ ħajġi għandi u jixrob. Ħajġi għandi. Imkien il-Bibja mattina ħjiel illi niddependu fuq nies oħra għas-salvazzjoni tagħna. Ġesu bagħat ċertament id-disċipli tiegħu biex ixandru l-Vanġelu, biex jipproklamaw is-salvazzjoni tiegħu. Biex jgħidu lin-nies mhux aħna nfusna, imma Ġesu titmur. Din hija l-istampa Biblika. U allura le, Ġesu ma ħatarx lill-apostli bħala assassin. Din hija idea żbaljata, idea li bdiet tieħla għall-inqas minn dak li nafu mill-history. L-ewwel wieħed illi rrefera għal presbiteri mexxija tal-Knisja bħala assassin kien Ċiprianu. Forsi xi minnkom smajtu bih, wieħed mis-Santi Padri, twieled fis-sena 200 u miet fis-sena 265 minn għalija.
Ġifieri għandek żewġ sekli fejn ma kien hemm ħadd illi rrefera għal mexxija tal-Knisja bħala qassisin. Ċipriano però kien magħruf kemm daħħal l-ideat tat-Testament il-Qadim fil-ġdid fis-sens li la darba kien hemm l-qassisin fit-Testament il-Qadim allura il-mexxija fil-Knisja huma wkoll qassisin. Però ukoll xorta waħda ma kienx jemmen ta' Ċipriano illi fil-quddiesa qed issir sakrifiċċju, ma kienx jemmenha. Waqas kien jemmen li l-Papa infallibbli, infatti kemm il-darba ġielet jew kellu argumenti mal-Isqof ta' Ruma ta' żmienu. Però bil-mod il-mod din l-idea li hemm bżonn qassisin tittieħla. Aħna rridu nirreżistu għaliex il-xhieda tal-Iskrittura hija aktar minn ċara. Niftakarni jiena meta konvertejt u l-Iskrittura saret il-teżor tiegħi. U kont bħal madni dejjem nodos fiha. Meta qrajt l-ewwel darba litra lil Lut at one go, għajt imbellaħ. U forsi xogħod minnkom tafu x'qed ngħid. Għajt letteralment imbellaħ. U ma nafx kemm il-qassis mort bil-Bibbja f'idej u ngħidlu hawnhekk x'qed jgħid imma. Illi sakrifiċċju wieħed, illi sakrifiċċju li ma jirrepetix ruħu. Illum il-ġurnata huma jenfasizzawha u jgħidu li l-quddiesa mhux qed issir sakrifiċċju differenti ma l-istess sakrifiċċju tal-Kalvarju magħmul preżenti. Jaraw kif iġaħġ huwa, però storikament, ġifieri anke l-Konċilju ta' Trentu għala ċaru tont. Illi l-sakrifiċċju tal-quddiesa u sakrifiċċju reali fejn Kristu qiegħed imut. U allura meta taqra l-ittra Lut tgħid xi ħadd qed jiżbalja. Fejn hawnhekk qed jgħidilna bis-saħħa ta' dirrieda aħna tqaddisna bl-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Mbagħad qabbel il-Ġesu bħala l-qassis il-kbir tagħna mal-qassisin tat-Testament il-Qadim li kienu kontinwament wieqfa joffru dejjem l-istess sakrifiċċju li ma jista' qatt ineħħi d-nubiet. Imma dal-bniedem wara li joffra sakrifiċċju wieħed għad-nubiet għal dejjem għad bil-qiegħda fuq il-leminja tal-Alla ix-xogħol tiegħu kien lest. U allura l-għandu bżonn ikun imġeddet, l-għandu bżonn ikun repetut, l-għandu bżonn ikun perpetwat, tajb huwa sakrifiċċju storiku illi bih inkisbet il-maħfra. U Alla berikna b'din il-maħfra tiegħu. Jekk jiena irrid inċempel lil xi ħadd bil-mobile u nafas in-numru tiegħu u qed nisma' ringing tone u mhux qed iweġibni, niddejjaq u naqta'. Wara 5 minuti nerġa' nipprova. U nerġa' nistenna biex iweġibni, jekk ma iweġibnix nerġa' naqta'. Wara nofsija nerġa' nipprova. Tajjeb? Għaliex qiegħed kull darba nirrepeti l-istess azzjoni għax dik l-azzjoni l-ewwel, it-tieni u t-tielet u r-raba' ma kinux effettivi. Ma lħaqx lan tiegħi. Ma rnexxilix nikkomunika ma dak li jkun. U allura meta jien jaqbadni x'ngħidlu l-ewwel ħaġa? Ma laqbdu dak il-mobile. Imma issa għandi sollif u ngħid il-ħaqt lan tiegħi. U allura m'għandix għalfejn naqta' u nerġa' nċempel. Għalhekk b'sakrifiċċju wieħed la darba kien effettiv, la darba għalalna l-maħfra, realment u attwalment m'għandux għalfejn jerġa' ikun ripetut, jew imġeddet, jew uża kwalunkwe ħaġa, kwalunkwe kelma li trid. Għaliex? Għax il-maħfra inkisbet. Il-maħfra qed ingawdija. Daw kollha illi għafdaw fi Kristu għandhom il-maħfra. Fejdinna din ir-rabta li jien nagħmel magħhom wara dawk il-jiem jgħid il-mulej, inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom, f'moħħhom niktibhomlhom, u fid-nubietom u fiħtijietom jien ma niftakarx aktar. Il-weda solenni talla illi hu ħaffrinna.
ħaffrinna bil-merti ta' Kristu. Illi storikament miet fuq il-Kalvarju. U allura l-konklużjoni tremenda tal-awtur jgħidilna issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn. Id-dnubiet ġifieri. Fejn hemm il-maħfra ta' dawn id-dnubiet. M'hemmx iżjed offerti għad-dnub. Mela kif qiegħed issejjaħ il-quddiesa is-sakrifiċċju tal-quddiesa. U li għandek bżonn assisin biex iwettqu dawn is-sakrifiċċju u li mingħajrhom il-Knisja ma tistax tiffunzjona. X'ħadd qed jiżbalja. Jew jien m'iniex nifhem sew tal-li qed naqra hekk, jew hemm xi ħaġa serjament żbaljata fit-teoloġija Kattolika. Jiena l-ġieħ ta' Kristu irrid ngħid li Kristu bil-mewt tiegħu għalalna l-maħfra. Għalalna l-maħfra. U dik il-maħfra qegħdin ingawduha. Hija tagħna. Pawlu fil-Kolossin jgħid li Alla ħafrilkom id-dnubiet kollha. Ġwanni jikteb lill-Kristjani jgħidilhom qed nikbilkom u li diżżar għax dnubietkom huma maħfurin minħabba ismu. Saħansitra David jitaxxaq fil-nijat Alla, fil-maħfra tiegħu. Fibirek il-molejor tiegħi, tinsix il-benefiċċji kollha tiegħu u illi jaħfer ħtijietek kollha. Ma jistax ikun hemm jew naċċettaw nies illi jgħidu huma qassisin ma' Kristu il għaliex il-kariga saċerdotali ta' Kristu hija waħda eterna. Kristu jibqa' qassis għal dejjem u allura Arun miet u kellu bżonn jilħqu uliedu minn floku bħal-qassisin u xi mietu uliedu laħu ħadd ieħor. U allura minħabba l-mewt minħabba d-djufija tagħhom kellhom bżonn suċċessjoni ta' qassisin. Tajjeb, mentri Kristu għandu saċerdozju etern li jibqa' għal dejjem fejn Ġesu daħal għalina bħala prekursur li sar qassis il-kbira dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Tafu għal istorja ta' Melkisedek fejn jidħol fl-istorja ta' Abram mingħajr ma nafu min kienu missieru ommu u x'sar minnu mbagħad u l-awtur hawnhekk qed jgħidilna li da qisu huwa etern Melkisedek. U allura anke fis-Salm li qrajna dal-għodu, Salm 110. U s-Salm huwa l-parti tal-Iskrittura mit-Testament Qadim l-aktar kwotata fit-Testament il-Ġdid. Tafu għadin? Salm 110. Tant importanti. Għall-Apostli kważi ħudilhom Salm 23 il-molej warraj tiegħi, imma Salm 110 kien wis aktar importanti għallu. Jikkwotawh aktar minn Iżajja, minn Mosè u minn il-bqija. Salm 110. Fejn jgħid il-mulej ħalef u mhux se jsobbih, mhux se jġib tiru. Int qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Għandna qassis kbir illi mhux se jerġa' jmut għaliex bil-mewt tiegħu ħabbibna mal-Alla, irrikonċiljana mal-Alla, fdina lih innifsu, daħħalna fis-saltna tiegħu, tagħna l-ħajja eterna, u allura huwa qassis għal dejjem. Pawli jgħid fir-Rumani 6 li miet mid-darba dnub ma li jgħix għal Alla. Meta Ġesu der lil Ġwanni fl-Apokalissi jgħidlu jiena kont dak li miet u issa jien ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi l-infietaħ tal-mewt u ta' Ħades. Ġesu ħaj għal dejjem u allura il-saċerdozju tiegħu huwa perpetwu. Jibqa' effettiv. M'għandniex bżonn krozzi, m'għandniex bżonn għajnuna minn għand ħadd ieħor. Huwa sakrifiċċju huwa saċerdozju perfett. Huwa saċerdozju intrasmissibbli. Jiġifieri ma jgħaddix għand ħadd ieħor, lanqas jista'. Ta' Arun kien jgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Lut 7 vers 24 jgħidilna illi dal-bniedem Ġesu għax jibqa' għal dejjem għandu saċerdozju li ma jista' jgħaddi għand ħadd. Ma jista' jgħaddi għand ħadd għax m'għandux għalfejn jgħaddi għand ħadd. Għam jekk għandek xi ħadd li huwa president ta' pajjiż, sakemm għadu ħaj dak il-president m'għandux għalfejn jkun hemm president ieħor.
ovvja. U għalhekk hawnhekk qed jgħidilna illi il-saċerdozzu ta' Kristu huwa intransmissibbli, ma jgħaddix minn wieħed għal ieħor. M'hemmx bżonn xi ħadd ieħor biex jassistih, ikompli warajh, u Ġesu infatti laqqas ħatar lil ħadd. Għaliex? Għaliex fit-Testament il-Ġdid kol aqrah kollu u tara illi il-mexxejja fil-Knisja jissejħu b'diversi titoli. Tajjeb, huma rajja, huma liema, huma sopprestanti, huma piloti, darba jsejħilhom piloti, qegħdin da. Però qatt ma jsejħu dik il-kelma famuża bil-Grek hierus, assis. Qatt. Narġa' ngħid qatt. Hija sinifikanti ħafna. Għaliex il-saċerdozzu ta' Kristu waħdu huwa suffiċenti, huwa biżżejjed. Din l-idea kif għattilkom tiddieħla bil-mod fil-Knisja. Tant kibret li saret tant popolari, il-nies jekk ngħidulhom li saċerdoti li joffru sakrifiċċju m'hemmx bżonnhom jaħsbu li qegħdin ngħidu xi tagħwa, però dan huwa it-tagħlim illi huwa ċaru repetut fit-Testament il-Ġdid. Iżda ma xogħdu nsemmu li jerġa' ġifieri il-mexxej fil-Knisja Pawlu ried li jkunu miż-żewġa, irġiel ta' mara waħda, jagħtina l-kwalifiki l-oħrajn tagħhom. U llum il-ġurnata l-qassisin Kattoliċi ma jiżżewġux minħabba digreti diversi li ħarġu l-papijiet matul iż-żmien. Mhix importanti dik, mhix importanti. Kwistjoni Ġesu għandu bżonn l-ħadd ieħor biex jgħinu biex jassistih? Le, assolutament le. Għaliex? Illa Ġesu bħala assis il-kbir qiegħed jagħmel xogħol ta' medjazzjoni bih il-bniedem maħmuġ u korrott u rebellus Ġesu jagħmlu preżentabbli għal quddiem Alla. Jagħmlu aċċettabbli għal Alla billi jnatfu, jaħfirlu. U allura ix-xogħol saċerdotal ta' Kristu huwa xogħol ta' medjatur. Ta' bejjien wieħed illi qiegħed iressaq żewġ partiti flimkien kif tkellimna. Issa Pawlu jgħid illi bħalma hemm Alla wieħed hemm ukoll medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Il-bniedem Kristu Ġesu li tagħlu nnifsu bħala riskatt tal kulħadd vera. Medjaturi kemm hemm li narfuhom bħala medjaturi effettivi wieħed. Għal darb'oħra nafu kif trabbejna f'tagħlim li hemm l-assassin bħala medjaturi tiegħek biex mur għandhom tqer u joffru s-sakrifiċċju għalik. U hemm Marija u hemm l-qaddisin li jinterċidu għalik. Dan ukollu tagħlim ta' Knisja li għaddiet minn perjodu ta' dlam fejn l-Iskrittura kienet prattikament minsija. Le, m'għandniex bżonn medjaturi oħra il għaliex bi Kristu waħdu għandna aċċess liberu għand il-Missier. Efesin 2 vers 18 jgħidilna illi permezz ta' Ġesu aħna t-tnejn Lut u Ġentil ġifieri għandna dħul bi spiritu wieħed għand il-Missier. U huwa aċċess li Ġesu kisbilna tajjeb bil-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Billi aħna ġustifikati bil-fidi għandna islim ma' Alla. Dak islim diġà huwa tagħna permezz ta' Ġesu Kristu. Li bih ukoll għandna dħul f'din il-grazzja li fija ninsabu u nifirħu jew neżultaw fit-tama tal-glorja t'Alla. Ix-xogħol ta' Kristu huwa effettiv.
dak li Kristu kellu f'moħħu illi jikseb kisibulna. Bl-Ispirtu Qaddis tiegħu tawulna u qegħdin ingawduh illum il-ġurnata. Tant qegħdin ingawduh illi l-Iskrittura tiddeskrivi lil kull Kristjan kbir u żgħir u minu bħala saċerdot fis-sens li għandna aċċess fil-preżenza tagħna. Dina napprezzawa jekk niftakru fit-Testament il-Qadim, in-nies kienu jqogħdu barra mit-tabernaklu. Dik il-binja tad-drappijiet fejn kienu jkun hemm is-sakrifiċċju u l-lembija u mbagħad il-qaddis tal-qaddisin fejn l-għażiż il-kbir biss kien jidħol. Darba fis-sena jerġa' fil-preżenza tagħna, quddiem l-arka tal-glorja tagħna. U l-nies kienu jibqgħu barra. Missa il-Bibja tgħidilna li l-kol kemm aħna, id-differenza enormi li ġab Kristu. Kristu idaħħalna, jintroduċina fil-preżenza tal-Missier Etern. Pietru jgħid ersqu lejn Ġesu, qisu ġebla ħajja. Mormija tassew mill-bnedmin, infatti kien mislub fuq salib, mormi. Imma magħżula minn Alla u prezzjuża. U intom ukoll bħala ġebel ħaj, intom mibnijin bħala bini spirituali, bħala saċerdozju qaddis biex toffru sakrifiċċji spirituali illi jogħġbu l-Alla b'Ġesu Kristu. Interessanti kif Pietru jgħid li aħna il-kol kemm aħna individwalment u korporalment qegħdin noffru sakrifiċċji spirituali. Maħniex qegħdin noffru, pereżempju fl-Ikra tal-Mulej, l-istess sakrifiċċju tal-Kalvarju. Dak is-sakrifiċċju ċertament irridu niftakru fih. Ġesu kmandadi. U importanti illi nifmu illi il-pożizzjoni, il-qagħda tagħna quddiem Alla tiddependi fuq ħaġa waħda, fuq is-sakrifiċċju ta' Kristu. Fuq is-salib. U allura importanti illi ikollna il-konċentrazzjoni ta' qalbna fejn għandha tkun. Pietru jkompli jgħid intom mela ġens maħtur, saċerdozju irreali, saċerdozju li qegħdin quddiem is-sultan, nazzjon qaddis poplu miksub biex ixxandru t-tifħid ta' dak li sejħilkom id-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġab. Kristu bil-ħila tiegħu, bil-medjazzjoni tiegħu kisbilna dal-privileġġ ineffabbli, privileġġ li ma nistgħux niddeskrivuh bil-kliem, li mhux biss għandna l-maħfra, ma wkoll li għandna dħul li nistgħu nikkomunikaw, nersqu lejn Alla bil-konfidenza kollha, għax narfu bħala missierna. Dak li huwa wkoll l-imħallef tas-sema u l-art huwa missierna minħabba s-sakrifiċċju ta' Kristu. Mela l-aħwa jgħidilna fl-Ittra lil-Lut. La darba għandna l-konfidenza biex nitlu fil-qaddisin bid-dem ta' Ġesu, ftakru dik kienet xi ħaġa li jagħmilha qassis il-kbir biss. Imissa il-kol kemm aħna għandna l-konfidenza biex nitlu fil-qaddisin bid-dem ta' Ġesu bit-triq ġdida u ħajja. Illi huwa inawgura għalina mill-purtiera, voldir il-laħmu, tiftakru meta Ġesu miet fuq is-salib, il-purtiera tat-tempju ċartet minn fuq s'isfel, Alla rid jurina b'mod viżibbli illi issa fejn qabel intom ma stajtux titlu, issa tistgħu titlu. Għaliex? Bis-saħħa tas-sakrifiċċju ta' Kristu. Wara darba għandna saċerdot kbir fuq id-dar ta' Alla. Ħanersqu b'qalb sinċiera bl-assigurazzjoni sħiħa tal-fidi. Jew il-fiduċja tagħna impoġġuha fejn imisna mpoġġuha. Mhux fuq nies bħalna, mhux fuq hekk innifsek, mhux fuq l-emel tajba tiegħek, poġġija biss u esklusivament fuq is-sit Ġesu Kristu, illi għeleb il-mewt u dawwal il-ħajja u l-immortalità permezz tal-Evanġelju. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
was blind, but now